Nieqaf, għax għandu kollox għattar. Pita Entertainment Theatre Academy jippreżenta kif online. Hello Joyce, bonġu sabiħa. Kif inti ruħi qalbi? Tajba? Anki tajjeb ħafna l-insab ruħi, imma għandi ftit eċitament. Miskin dan it-tifret naqtalu x-xar. Iwa, tijaj, għara kemm ħelu. Għajdla hello il-Joyce. Mela, għajdli kif ħanaqtalu x-xar, please, għax ma nistax niġi għandek palissa. Kif ħanaqtalu x-xar, għax ma nistax ninġabar. Iva, inti għadli xin l-estate li mqas. Dan għandi, issa memx tamen. L-estate moxt, tajjeb ħafna uġ, pal tal-hairdresser zazat. Għandi dan għadli biex nxarrablek ix-xar, nxarrablu x-xar. U dan, biex nġizlu. Tajjeb, mena. U ma tafx li nibdew għara ġejruħi. Ħanamlu x-xuguman ta' ħalli ma nagħmlux pesta. Ek qalbi ta' oqgħod hemm. Tibżax ta' sew ħanaqtaqulek ix-xahar. Mena, għajdli biex ħanibdew Joyce. Ilma? Imma basta taqtaħuli sew, okej? Iva naqtaħulek sew, titkellim xoqgħod hemm inti għax tiktar nitżbalja ruħi. Mela, ilma, ara ġej. Xintajt li nieqaf, Joyce? Nieqaf? Għax għandu kollox għattar? Okej, nieqaf. Zomma x'nizlit l-frenza. Mena, issa x'naqbad ruħi qalbi, Joyce? Il-moxt? Iwa nomxot, sewwa? U nomxot? Iwa passoltu. Nomxotlu passoltu ruħi. Ara ġej, tajjebek. Eħe, iva nomxotlu. Issa x'namel? Iva, mux tajjeb, mux jek nxotlu s-soltu jina, jek nxotlu jina. Eħa, naqta, bl-imqas. Mena, l-imqas fidi, il-moċtaw, ħanneħid il-frenza, x'naqt naqta tijaj b'kollox, minuta wahda Joyce, ħanorbota mal-headphones. Mena, għajdli, Joyce. Iva, mena. Nizzel u naqta. Nizzel u naqta. Nizzel. Tajba jina. Ħankomplu. Għajt tħarrik xinti jotem. Għax tramilli demmi petrolju. Oqotem, ruħi. Sewwa, naqtalu ftit mill-qarra wkoll. Naħseb tajjeb ġej Joyce hux. Okej, jien tajjeb hu. Iva, kont qed tgħidli issa? Ħanitranġa ftit Joyce ta' għax dan ix-xahar tiegħi daqt inqaxru. Imma ma nqaxrux għax joġobni. Mena. Iva, żomm. Kont qed tgħidli fuq min? Iva dak hu. Issa xi miss ġo isma' min hawn naqtawlu ftit iktar ta' bil-magna? Aj, mhux biża bil-magna. Ġejja tiegħek ġejk bil-magna. Mena, titħarriekx għax nieħdu żball. Sewwa x'nagħmel? Nixel? Le, nitfi. X'nagħmel? Number 4? Hawnhekk qegħdin in-numbers. Nagħmilha fuq number 4. Tar ix-xar sew, okej? Oqgħod kwiet inti, għax iktar nisbalja, għax jaqbadni l-eċitament kull imkien u nibda ferfer. Sewwa minn taħt u noħroġ il-barra. Min taħt, iva, min taħt u noħroġ il-barra. Immaġina dir rasu. Min taħt u noħroġ il-barra. Fidi. Iva. Sewwa, mena. Ħanaraw. Ħanibda minnaw. Ħanara kif ħanibda minnaw. Irranġa x-xuguman inti, ġejk, issa. Tajjeb. Mena, ħanibda ruħi. Ara ġej. U memi xin ejja. Nibda naħdem miegħek tajjin. Ara xejn. Għodek kif int. Ara ma titħarrek żejjed.
ħanina x'għamiltu. Titħarrek xruħi, u xtara kif waħħalulek. Xinu kif ġibtulu? Għara ruħi kif ġibtulu. Wajma, ħanaqta, ħanranġalu. Ospit. Online